Fuq il-fosos tal-Furjana għaddejjin l-aħħar preparamenti qabel is-sibt filgħaxija madwar 15,000 ruħ se jattendu għal kunċert tal-kantant internazzjonali Luis Capaldi. Dan l-avveniment huwa wieħed mistenni ferm u mistenni jiftaħ l-istaġun tas-sajf li matulu hemm skedati numru kbir ta' kunċerti bħal dan. Waqt żjara li jagħmel waqt l-aħħar preparamenti, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li dan se jkun sajf ta' irkupru u ta' xogħol fis-settur turistiku wara id-daqqa tal-pandemija. Il-Ministru Bartolo qal ukoll li pajjiżna jinsab miexi sew mal-pjan ta' rkupru mill-pandemija li kien tħabbar is-sena li għaddiet. Wara sentejn ta' sagrifiċi qegħdin nerġgħu naraw li qed jerġgħu jirritornaw dawn il-festivals, qed jirritornaw il-festi, qed jirritornaw id-diversi avvenimenti fil-lokalitajiet tagħna li tant jagħmlu s-sajf tagħna wieħed sinonimu tagħna l-Maltin. U allura jiena nawgura li din tkun attività oħra ta' suċċess illi hija parti mix-xogħol tant utli li qed tagħmel l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu biex naraw illi dan is-settur ekonomiku hekk importanti għal pajjiżna ikompli jirkupra, ikompli joħloq l-opportunitajiet tax-xogħol u fuq kollox ikompli għaddej l-irkupru ta' pajjiżna wara l-pandemija. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għat-Turiżmu Carlo Mikallef qal li diversi turisti qed iżuru pajjiżna kemm għal kunċert bħal dan kif ukoll għal oħrajn. Mikallef qal ukoll li dan huwa parti minn strateġija għas-settur turistiku f'pajjiżna għal 10 snin li ġejjin. Huwa semma li matul dan is-sajf se jsiru mhux biss festivals tal-mużika imma anke attivitajiet ta' gastronomija, arti u kultura fost oħrajn. Din naħdmu sabiex nattiraw turiżmu ta' kwalità lejn pajjiżna, turist li lest jonfoq iżjed għall-esperjenza li joffru Malta u Għawdex. Din hija parti mill-istrateġija tagħna għal 10 snin li ġejjin illi natu prodott eċċellenti li min ikun qed ifittex tagħla f'pajjiżna, ikun lest li jonfoq iżjed għall-esperjenza li natu u bekk nbedu ħanajtek il-kompetittività fuq il-prezz.